Il-programm Malta tanal kol fuq One laqa l-Europarlamentari Laburisti Louis Grech, Edward Cicluna, Joseph Kuxkiri u l-President tal-Grupp Soċjalista fil-Parlament Ewropew Hannes Svoboda li flimkien trattaw il-politika Ewropea. Id-deputat mexxej Laburista Louis Grech elenka l-politika komuni bejn il-Partit Laburista Malti u l-Grupp Soċjalista fil-Parlament Ewropew. Xi ħaġa li taqadna hija ovvjament is-solidarjetà li semma Hannes Svoboda, din hija xi ħaġa li għalina hija ta' priorità. Għandek imbagħad prioritajiet oħra bħal huma l-libertajiet ċivili, dik hija fundamentali għalina u hija fundamentali għall-Grupp Soċjalista. Qal li jeħtieġ li fil-waqt li jkollna ekonomija b'saħħitha, ikollna ekonomija li tħares l-ewwel u qabel kollox liċ-ċittadin. Meta nitkellmu fuq is-suq waħdieni għal Louis Grech, irrid ikun suq li jaħdem maċ-ċittadin u mhux ċ-ċittadin jaħdem għas-suq. Dwar il-Presidenza Ewropea li ser tkun f'idejn Malta fis-sena 2017, Louis Grech qal li din hija sfida kbira l-pajjiżna li gvern ġdid lest li jilqa'. Minnaħa tiegħu il-kandidat u Europarlamentari Laburista Edward Cicluna qal li l-Grupp tas-Soċjalisti Ewropej kien mill-ewwel iddikjara li l-miżuri ta' awsterità ma kienu se jwaslu għalimkien. Jiena kuntent ħafna li l-Grupp Soċjalista li jiena nħaddan qiegħed fih il-familja tiegħi fil-Parlament Ewropew uriet it-triq għall-Ewropa u issa ħadet ir-raġun u qegħdin naħdmu biex ikunaw tkabbir ekonomiku illi jżid ix-xogħol. Il-professur Cicluna fisser il-politika Ewropea bħala familja li tigwida lill-membri tagħha bilan li tħalli riżultati effettivi. It-tim b'saħħtu tal-Partit Laburista fl-Unjoni Ewropea ħadem u stinkar riżultati u issa huwa kommess li jgħin lil pajjiżna jikseb suċċess billi jilħaq tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd. Joseph Kuxkiri spjega kif il-Parlament Ewropew ikun qed iħares mhux biss l-interessi taċ-ċittadini Maltin imma ta' dawk Ewropej, għalli f'pajjiżna hemm bżonn li jiġu ndirizzati fl-immedjat l-aspetti soċjali. L-aspett ekonomiku aħna għajxix irridu li jirnexxi jimxi quddiem. Biex finalment aħna ikollna sistema soċjali f'pajjiż bħal Malta illi gawdi minna l-poplu Malti għawċ kollu. Tem jgħid li l-għażla tal-poplu fid-disa ta' Marzu se tkun ibbażata fuq il-proposti realistiċi li ressaq il-Partit Laburista fil-manifest elettorali tiegħu. Proposti jimmirati biex itejbu l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini Maltin u Għawċin.